B'investimenta 1,600,000 euro ġiet irreġenerata binja mitluqa fiż-żona ta' Marsam Shed biex tkun tista' tintuża għal skop ta' akkomodazzjoni soċjali. L-anewlini ta' dan il-proġett li sar b'xogħlijiet infrastrutturali mill-Korporazzjoni għal Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir wasa' biex bosta anzjani flokiet il-qum il-belt jibqgħu jgħixu fil-kapitali b'mod indipendenti. Din il-binja ferm sabiħa se tkun tista' tilqa' fiha 23 familja differenti. Il-kap eżekuttiv tal-GHRC Gino Kawki spjega x-xogħol ewlieni li sar. Il-proċess ra li sirpjanta li dawn iż-żewġ binjiet l-ewwel nett jitnifdu u jsiru allura binja waħda. Li jiġu l-istruttura tagħhom imsaħħa kemm minnaħa ta' barra f'dik li hija faċċata u b'mod partikolari fuq ġewwa fejn kellhom jinbidlu l-turġien is-soqfa kollha u finalment meta ġewwa amalgamati wettaqna l-proġett li dejjem ħsibna fih flimkien anke mal-Housing Authority. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes spjega kif il-binja aċċessibbli u li fija se jkun hemm 31 sodda tikkumplimenta l-ħidma tal-gvern sabiex ikompli joffri s-saqaf fuq ras in-nies. Ifisser li dan huwa budget qawwi ta' reġenerazzjoni ta' binja antik li qatt ma rajna bħalu ġifieri bla preċedent fejn il-gvern qed jinvesti miljuni kull sena biex jiġġenera proprjetà antika, proprjetà li qed tiġi restawrata. Fl-istess konferenza ġi spjegat kif dan l-investiment jikkumplimenta wkoll il-proġett ta' 24 miljun euro għar-reġenerazzjoni ta' Marsam Shed. Minnaħa tiegħu is-segretarju parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi saħaq kif b'dan qed naraw li minn fondi Ewropej qed igawdu ċ-ċittadini Maltin. Poġġew lin-nies fil-qalba fiċ-ċentru ta' din ir-reġenerazzjoni. Reġenerazzjoni li rajna bħal din il-binja binja mitluqa, binja antika, iżda li ngħatat ħajja mill-ġdid, iżda fuq kollox ingħatat skop soċjali u allura se tkun qed tintuża l-skop ta' akkomodazzjoni soċjali. Preżenti l-Ministru għall-Infrastrutturi jinborġ tenna li dan kollu jkompli jixed kif il-gvern qatt ma ħalla lil ħadd waħdu. U li minn proġett fil-kapitali Maltija bosta nisib ew jgħixu ħajjithom b'mod komdu.